Mill-ewwel ta' Jannar li ġej mal-100,000 pensjonant jaraw żieda ta' 10 euro fil-ġimgħa fil-pensjoni tagħhom. Dan intqal f'konferenza tal-aħbarijiet f'Dar tal-Anzjani tal-Gvern fil-Furjana, l-għada tal-Baġit, bit-tema Ekonomija b'saħħitha futur għal uliedna. Meta tkellem dwar iż-żiediet fil-pensjonijiet, il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon qal li ż-żieda lir-ramol tmur lil hinn mill-10 euro żieda fil-ġimgħa. Il-kas tal-pensjonanti qed nitkellmu fuq 11 żieda konsekuttiva ta' 10 euro fil-ġimgħa u ma' dik hemm ukoll benefiċċji oħrajn bħal mumma tar-romol li għandhom ukoll aġġustament ta' 3.50 € u għandek il-persuni twildu qabel l-ewwel ta' Jannar tal-1962 li ħaraw it-tielet aġġustament. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Paula Ġusgalja nnota li l-investiment fl-anzjanità attiva f'dan il-budget huwa ta' 332 miljun euro, 27 miljun euro iżjed mis-sena l-oħra. Qal fi żmien gvernijiet preċedenti din l-allokazzjoni weħida kienet tkun għall-Ministeru tas-Saħħa kollu. Żied jinnota kif il-waqt li r-rata tal-faqar fost anzjani f'pajjiżi oħra hija għolja għax m'għandhomx biżejjed flus biex jisaħħnu djarhom, f'Malta tisir investiment bla preċedent. Hawnhekk irrimarka l-differenza bejn nefqa u investiment għaliex qal li l-għanuwa li l-anzjani ikollhom kwalità ta' ħajja li tixirqilhom. Semma l-investiment f'għotjiet oħra u fid-djar tal-anzjani, fosthom f'rinnovar li qed isir fid-djar tal-anzjani tal-Imtarfa u tal-Mosta u xogħlijiet li għandhom jibdew fid-djar tal-anzjani ta' Bormla u tal-Imsida fi żmien li ġej. Qegħdin naraw ukoll żieda qawwija ukoll fil-bed buying, jiġifieri aħna naħdmu wkoll mal-privat sabiex nixtru s-sodot minn il-privat u nixtru s-servizz minn il-privat. U dak qed jibbenefikaw minnu fuq minn 3,400 anzjan f'Malta. Iż-żewġ kelliema qalu li l-anzjani għandhom rashom mistrieħa li l-wedijiet se jitwettqu minn gvern li għandu l-kredibilità u saħħu li f'dan il-budget qed jinbagħat messaġġ ċar li l-anzjani f'pajjiżna ma jixirqilhomx biss rispett imma investiment konkret fil-kwalità tal-ħajja tagħhom.